Inkjesta pubblika tindirizza bosta elementi importanti, tirritorna lil pubbliku l-flus misruqa b'mod fraudolenti u tindaga għalfejn il-mafra presidenzjali ngħatat 3 ġimgħat qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Hekk saħqet l-Assoċjazzjoni Medika Maltija fi stqarrija li fiha tenniet li taqbel ma' inkjesta pubblika u indipendenti dwar l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali, skandlu li ħalla impatt negattiv fuq l-integrità tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna u naqqas il-fiduċja fost in-nies fuq kemm il-benefiċċji soċjali huma taġid għal minu vera fil-bżonn. Il-man fakret kif 3 ġimgħat qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew dawk li kienu involuti f'dan l-iskandlu nataw mafra presidenzjali bil-patt u l-kundizzjoni li dawn iroddu lura l-flus li nataw b'mod fraudolenti u li jiġdu fil-qorti. U inkwetanti kompli tajt l-assoċjazzjoni kif membri tal-Kabinett tal-Ministri li skont bosta rapporti huma involuti f'dan l-istess skandlu kienu wkoll involuti fil-proċess tal-approvazzjoni tal-mafra presidenzjali. U dan inissel dubju dwar kemm il-proċess kien wieħed ġust. It-tobba qalu li minnaħa tagħhom il-professjonisti ma rċivew l-ebda apoloġija u inqas ġustizzja tal-firma tagħhom intużat f'dawn iċ-ċertifikati fraudolenti. Fl-istqarrija l-mam komplet insissi dwar l-ħtieġa tal-kontabilta u trasparenza biex il-pubbliku jerġa' jkollu fiduċja fis-sistema ta' tmexxija f'pajjiżna kif ukoll biex issir ġustizzja. Kemm il-komunità medika kif ukoll il-poplu jistoqlu investigazzjoni ġenwina sabiex jiġi magħruf il-frodi li sar qalet l-istqarrija. U essenzjali li dawk li vera għandhom bżonn l-għajnuna jirċievu din l-għajnuna mingħajr intil politiku.